It-tnejn wara nofsinhar fil-Parlament tħabbar li dawk il-ġenituri li jkunu għamlu surrogacy barra minn Malta se jingħataw id-dritt ta' 18-il ġimgħa leave meta jiġu pajjiżna. Dan spjegah is-Segretarju Parlamentari responsabbli mid-Dialogu Soċjali Endi Ellul wara mistoqsija tad-Deputata Laburista Rosjen Kutajjar f'dan ir-rigward. Ellul qal li dan se jfisser li dawn il-ġenituri se jkollhom l-istess leave bħal oħrajn li jweldu t-tarbija tagħhom jew joddottaw. Minkejja illi s-surrogacy huwa illegali ġewwa pajjiżna, imma ma stajniex nippermettu illi jkollna sitwazzjoni illi koppja Maltin jiġu Malta b'tarbija li tkun bioloġikament tagħhom u l-istat jgħidilha inti m'intix intitolata lanqas għal ġurnata leave. Bħal ġenituri oħrajn dawn se jgawdu mill-ewwel 14-il ġimgħa leave paga sħiħa u l-aħħar 4 ġimgħat bl-istess rata tal-leave tal-maternità. Is-Segretarju Parlamentari assigura li se jkun hemm checks and balances biex wieħed jibbenefika mill-leave, fosthom iċ-ċertifikat ta' twelid maħruġ mill-pajjiż fejn titwieled it-tarbija, inkluż biex hi u l-ġenituri tagħha jkunu jistgħu jiġu rikonoxxuti fostna. U qal li dan il-pass xhieda ċara li l-Gvern ma jinsa lil ħadd u jrid jara lil kulħadd anke kemm qar persuna waħda ikollu id-drittijiet tiegħu.